Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Qed taraw x'għandi madwari litri kollha tal-alfabet li sibna sissa. Ara xi jduru miegħi. Hello! Litra A. U wara litra F. Hello! U wara dawn l-aħħar litri li sibna. L-H. Ta' mingħajr ħoż din, tinsewix. Il-H ta' ħaxix. Il-I ta' isfar. U l-IE li tinstema' isa I twila bħal bib jew milid. Kemm inħobbhom litri jien tfal. Bis-saħħa ta' litri inkunu nistgħu nagħmlu ħafna u ħafna lob bil-kliem. Għajn għal-asfur. H għal-ħuta. Akka għal-I. U huma. I għal-ilma. Kienet għodwa sabiħa ħafna. Zizi kienet għaddejja mill-għalqa. Tieħu gost bl-arja friska. Imma f'daqqa waħda semet ħoss ta' sfur żgħir. Ejnuni, ejnuni! Qed jikrob l-asfur. Zizi waqfet, ħarset madwara. Hemmhekk fuq siġra żgħira rat ħamima żgħira. Din li kienet it-tajja tal-għajnuna. Zizi resqet fil-qrib u staqsit lill-ħamima x'inqalala. Il-ħamima qed tgħid lil Zizi li tgħidx kemm għajjiet ittir. Għada ġejja minn titjira mill-ħanut ta' tonina tal-ħwejjeġ. Qed tgħid lil Zizi li issa tgħidx kemm għandha qaċċ u għandha bżonn tixrob kemm jista' jkun malajr. Zizi ġriet lejn il-basket tagħha, fetħet fl-xkun żgħir tal-ilma u offritu lill-ħamima. Kemm qed tieħu gost il-ħamima? Kemm hu frisk dan l-ilma? Qed tgħid lil Zizi. Il-ħamima issa tidher kuntenta ħafna. Grazzi, ħabiba ġdida tiegħi, issa nħossni ferm aħjar, qaltilha l-ħamima. Zizi ħasset qalba timtela bl-imħabba. Kemm hu sabiħ meta tgħin ħlejja oħra? Kull naqra għajnuna jaf tkun tfisser ħafna għal ħaddieħor. Fessudu-sawru u dinosawru li jħobb il-paċi u mhux il-ġlied. Jiridek taf suftanni kbira iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Jilab ma' sħabu logħba ballun, jitajjar tajra f'ġurnata riħ. Jħobb ipinġi ħafna affarijiet sbieħ. Fessudu-sawru u dinosawru li jħobb jistudja jew jaqra ktieb. Jħobb xi mixja tul il-kampanja jaqbes u jiġri bla ebda ħsieb. Jħobb igawdi xi sija baħar jew xi ġurnata jilab mal-ħbieb. Fessudu-sawru u dinosawru li jħobb il-paċi u mhux il-ġlied. Jiridek taf suftanni kbira iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Jħobb jixxemmeġ ġranet kesħin, jisma' la safar jannu ħenjin, xi logħba noli sabiex jgħaddi l-ħin. Fessudu-sawru u dinosawru li jħobb igawdi ħafna affarijiet. Jħobb xi logħba fuq il-kompjuter, jħobb jivvinta ħafna ġajtiet. Jħobb jiskopri affarijiet ġodda iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Il-ħut jgħix fl-ilma. L-għasel għaddu toba ħelwa. Il-ħaxix jikber fl-għalqa.
Il-ħut jgħix fl-ilma. L-għasel għaddu toba ħelwa. Il-ħaxix jikber fl-alqa. Familja. Familja. Ikel. Ikel. Ilma. Ilma. Dinja. Dinja. Ħannara, minu lest biex jilab logħba miegħi? Ara ġej. Mela llum għandi oġġett moħbi wara dawn il-kwadri. Ħanneħi l-ewwel kwadru u intom tridu tippruvaw taqtaw xemm moħbi. Lesti? Tlaqna bl-ewwel oġġett. Din tgħix fl-ilma. Insibuha fil-baħar. Qed tindunaw x'inhi? Ħuta! U ħannara bliema itra tibda il-kelma ħuta. Blitra? Li miss. Ara, dan il-leq daqs id-deb u għandu toma ħelwa immens u jagħmluh in-naħal. Proset tassew! Għasel! Għasel jibda blitra għajn. Kemmu tajjeb l-għasel. Fuq xi daqsxejn frott jew mdellek ma' xi kisra ħobs. Jam. L-aħħar waħda. Ara ġej. Ħannara taqtaw ġdin. Jidher kannella imma mhux ċikkolata u lanqas ħobs. Dan inġibuh mis-siġar u nużawh biex nibnu xi siġġu jew xi mejda. Iva, ekku l-injam. Injam tibda blitra I. Proset tassew, Kull meta narakom dejjem nieħu gost kbir magħkom tfal. Narakom darb'oħra. Ciao, ciao, ciao. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.